Wara din il-ġrejja, Alla rrid iġarrab lil Abram u qallu Abram, u wieġbu hawn jien, u qallu aqbad lil ibnek il-waħdini li jien tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Marija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq f'waħda mill-għoliet li jien se ngħidlek. U Abram bakkar ma' sebħ, xedd il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lil Iżak. Għatta l-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abram rafa' jnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abram qal lill-qaddejja tiegħu: Oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru sa hemm u nasu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abram qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju qabbih fuq Iżak ibnu, ħafideh in-nar u s-sikkina u telqu tnejn flimkien. U Iżak qal lill-Abram missieru: Missier, u dak wieġbu, hawn jien ibni, u Iżak wieġbu, hawn huma n-nar u l-ħatab fejn hu l-ħaruf għas-sagrifiċċju tal-ħruq. u Abram wieġbu, Alla jaħseb hu għall-ħaruf tas-sagrifiċċju ibni. u baqgħu sejrin it-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmilu Alla u hemm Abram bena l-artal u firex il-ħatab fuqu. U rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abram mett idu u qabad is-sikkina biex joqtol il-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu: Abram, Abram, u dan wieġbu hawn jien. u qallu: La tmiċċidek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara għax issa naf li jien tibża minn Alla ma tċaħħadnix minn ibnek il-waħdini. U Abram rafa' jnejh ta' ħarsa madwaru u ra muntun warah maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abram mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U Abram semma dak il-post Jahwe Jire, jiġifieri l-mulej jipprovdi. kif għadu jingħad sal-lum. Fuq il-muntanja Jahwe Jire il-mulej jipprovdi. U għattini darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abram mismewwiet u qallu: Naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej. La darba jint għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini. Jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar. U nislek għad jired b'wipla dewwa tiegħu u jitbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art talli smajt minn kelmti.